Malta se tkun qed tospita laqa internazzjonali ta' livell għoli biex tinstab il-paċi fl-Ukrajna imsejħa bħala Ukraine Peace Formula nhar is-Sibt 28 u l-Ħadd 29 ta' Ottubru li ġej. Natħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej fejn tqal li kien l-Uffiċċju tal-President Ukren li avviċina l-awtoritajiet Maltin biex issir din il-laqa u ġie sostnut li aċċettaw din il-laqa minnu fih. Intqal li l-politika internazzjonali ta' Malta dejjem ibbażata fuq il-kooperazzjoni u rispett tal-liġijiet internazzjonali. Il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin tenna li fil-Fora Internazzjonali Malta għaddit il-messaġġ tagħha ta' appoġġ lill-Ukrajna sakemm jerġa' jkun hemm il-paċi. Din il-laqgħa f'Malta se tlaqqaf flimkien konsulenti diplomatiċi li huma viċin il-gvernijiet u l-mexxejja. Din hija fiduċja f'Malta, fiduċja f'pajjiżna illi offri spazju sikur fejn anke il-politika tagħna li dejjem kienet favur il-paċi tippermettih. U għaldaqstant kienet faċli meta rċivejt it-telefonata minn għand iċ-Chief of Staff tal-President Zelensky jitlobni sabiex Malta tkun it-tielet allura pajjiż li ospita din it-tielet laqa illi hija serje ta' diskussjonijiet. Din il-laqa f'Malta se segwi dawk li saru f'Copenhagen f'Ġunju u f'Jedda f'Awwissu li għadda. Dawn il-laqat għal paċi fil-Fant tal-Ewropa li se jsiru f'pajjiżna se jkunu isiru qabel il-laqa tal-G20 f'nofs ix-xahar id-dieħel. L-istqarrija temmet tajt li l-Ministeru jawgura li dawn il-laqat f'Malta jilħqu l-għanijiet tagħhom dak li jkun hemm il-paċi. Ħarsu l-qoddim li dawn security advisors tal-pajjiżi li qegħdin parti mid-diskussjoni tal-Peace Formula jikkontribwixxu f'pajjiżna ħalli din il-gwerra tasal fit-tmiema. Malta tibqa' hemm sabiex tassisti lil dawk kollha illi għandhom rieda tajba u allura jaħdmu biex inwaffqu l-konflitti, inwaffqu l-gwerer.